Il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono żaret l-Arkivji Nazzjonali fejn iltaqet mal-impjegati u l-volontieri li jgħinu f'dan iċ-ċentru u mal-amministrazzjoni tal-arkivju li huwa mmexxi minn Charles Farrugia fejn ġie spjegat lilha diversi sezzjonijiet u x-xogħol li dawn jagħmlu. Ġie enfasizzat mit-tmexxija l-urġenza li jkun identifikat sit sabiex jinbena Arkivju Nazzjonali skont l-aqwa kriterji fil-qasam tal-arkivjar ħalli jkunu salvagwardjati d-dokumenti li jiġbru l-istorja u l-memorja kollettiva tal-Maltin. L-Arkivju Nazzjonali fa' ammont kbir u imprezzabbli ta' dokumenti storiċi, hemm ukoll notamenti antikissimi, riċerki u anke ritratti relatati primarjament mal-istorja ta' Malta. L-istess arkivju jagħmel ukoll ix-xogħol ta' konservazzjoni, preservazzjoni u katalogar. Waqt din iż-żjara l-President ta' Malta femet id-diffikultajiet li l-Amministrazzjoni tal-Arkivji Nazzjonali qed taffaċċja fix-xogħol tagħha u qablet li għandu jkun provdut sit idonju u adekwat sabiex anke jistab aktar spazju li kull sena jeħtieġ jiżdied minħabba dokumenti ġodda. Il-President Spiteri de Bono saħqet ukoll fuq il-bżonn illi d-dokumenti ma jibqgħux f'siti differenti iżda jkunu miġbura f'post wieħed.